Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħ dan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan il-vers li jfakkarni f'meta kont għadni tifel żgħir nilgħab bil-bloks. Niftakarni nażel dawk il-bloks illi l-forma u l-kulur tagħhom kienu jkunu jaqblu ma' dak li kelli f'moħħi li nibni u l-bloks l-oħra inwarrabhom. Illum, wara tant snin ta' esperjenza u grazzi għall-ispiritwalità mużewmina illi kbirt fija, tallimt illi Ġesu m'għandux ikun bħal dawk il-bloks. Ġesu mhuwiex dik il-blok illi nażilha sakemm biss tkun taqbel mal-ħsibijiet ta' moħħi. Imma pjuttost nipprova illi ħajti nibnija madwaru u fuqu u l-ġebla tax-xewka. U illi kif kien jgħid il-fundatur tagħna San George Preka għandu jkun għalina l-oġġett wieħed tal-ħsieb u tal-qalb. Mulej, għen inħaddan is-salib tiegħi llum. Ejn naċċetta l-affarijiet li xtaqt li qatt ma jeżistew. Għatini l-erf u l-qawwa tiegħek biex ninduna bit-teżor moħbi f'dawn l-esperjenzi li xtaqt li qatt ma seħħu.